Ħaddiema tal-Awas, l-Aġenzija li tikkontrolla lill-immigranti matul il-ġurnata ta' tnejn marru jipprotestaw quddiem il-Berġa ta' Kastilja fl-istess ħin li numru kbir ta' pulizija kienu qegħdin jarrestaw numru ta' immigranti li kienu għadhom fl-Open Center ta' Ħalfar wara rewixta li saret bejn il-lejl tal-Ħadd u Tnejn. U ma għamlu din il-protesta sabiex jitolbu li jkun hemm aktar protezzjoni fil-post ta' xogħol tagħhom fid-dawl tal-irvelijiet kontinwi li qed iseħħu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Waqt li kienu għaddejjin l-irvelijiet wieħed mill-ħaddiema spiċċa weġġa għalhekk huma kontinwament qed iħossuhom medda minn dawn l-immigranti. Dejna pruvaw ngħinuhom, il-securities u biex ikaċċuhom il-barra dan nies. Wieħed kien hemm l-ewwel bila l-problema. U fimni il-problema skalat. ċempilna l-talaraju, aħna kellna ġit pulizija magħna, mbagħad xejn provaw keċċuhom ma rnexxielhomx lura. U għalkemm daruna bdew walbunna l-ġebel u l-affarijiet. Biċċa xogħol kienet ppjanata xi infatti mbagħad meta l-kbarat tagħna tkellmu magħhom qalu kellna l-interpreter jiġifieri u qalilna li l-biċċa xogħol kienu ġiġa jafu bija huma. U x'kienu l-immigranti? ħafna minnhom Sudaniżi. Huma l-immigranti minn kollhom kien imma il-problema li nħolqot bis-Sudaniżi. Eżatt, wara Kastilja huma baqgħu sejrin il-Ministeru tal-Intern. Kollha karozza maħruqin.